Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. L-lum 13 ta' Ottubru nagħmlu t-tifkira tal-Madonna ta' Fatima, għax bħallum kienet deret l-ewwel darba lill-aħwa ta' Fatima. Idin fi żmien sabiħ fejn nistennew l-inżur tal-Ispiritu Santu fuq il-Knisja, kif kienet il-Madonna flimkien mal-Apostli jistennew din l-event hekk importanti. Għalina wkoll kull darba niċċelebraw l-Ewkaristija hija żmien sabiħ għax il-kelma tal-Alla tallimna li kollox fid-dinja nistgħu nirbħu dak il-ħażen jekk aħna maqudin ma' Kristu. U għalhekk biex niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa narfu ħtijietna u nitolbu maħfra. Mulej, inti bil-passjoni u l-mewt tiegħek fdejt lilna metinbi, mulej ħnina. Kristu, inti bil-qawwa tal-qawmen tiegħek tajtna ħajja ġdida fil-Magħmudija, Kristu ħnina. Mulej, int li tajt is-sema biex tieħu postok fil-lemenija tal-Missier, mulej ħnina. Iħanna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-dubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-Qudiesa din nofruha għal Margaret Buttigieg. Nitolbu. Sawwat fruħna mulej il-grazzja tiegħek biex aħna li bitħabbira tal-Anġlu għarrafna li Kristu ibnek sar bniedem, għat-talb tal-Verġin Qadsa Marija bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu fis-seb tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-Atti tal-Apostli. Meta Apollu kien Korintu, Pawlu għadda mill-inħawi ta' fuq u wasal Efesu, fejn sab xi disċipli u staqsihom. Ħadtu intom l-Ispiritu Santu meta emmintu? Iżda huma weġbuh. Le, anqas biss smajna li hemm l-Ispiritu Santu. Mela x'magħmudija ħadtu? Staqsihom Pawlu. Il-magħmudija ta' Ġwanni. Wieġbu huma. Imbagħad Pawlu qalilhom. Ġwanni għammet bil-magħmudija tal-indiema, imma lin-nies kien jgħidilhom biex jemmnu f'dak li kellu jiġi warajh, jiġifieri f'Ġesu. Ħin semgħu dan, tagħmdu f'isem il-mulej Ġesu. Imbagħad kif Pawlu qegħdilhom idejh fuqhom, niżel fuqhom l-Ispiritu Santu u bdew jitkellmu bilsna u jħabbru. B'kollox kienu madwar 12 raġel. Għal 3 xhur Pawlu kien imur fis-sinagoga, jitkellem biqlubija kbira u jfittex li jipperswadihom fuq is-saltna ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Rodda ħajr lill-Alla. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Iqum Alla jixxerdu l-edewwa tiegħu, jaħarbu minn qudiemu dawk li joboduh, bħalma d-doħħan marriħ jixteret, bħalma jdub ix-xema quddiem in-nar, hekk jinqerdu il-ħżiena quddiem Alla. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Imma l-ġusti jitennew quddiem Alla, jifirħu u jaqbżu bil-ferħ. Għannu lill-Alla faħru ismu, taxqu fil-mulej, aqbżu bil-ferħ quddiemu. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Missier l-tiema
u difensur tar-Romol, ekku Alla fl-amara mqazza tiegħu. Alla jagħti d-dar lil dawk li huma weħidhom u lil ħabsin bir-rizq joħroġhom. Slaten tal-art għannu lil Alla. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. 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 Jekk intom il-xuxtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Il-mulej ma'kom, qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. Dak iż-żmien, id-dixxipli qalu lil Ġesu: Ara, issa qiegħed titkellem bil-miftuħ u ebda tiġbieħa ma inti tgħid. Issa nafu li jien taf kollox u m'għandikx bżonn li wieħed jistaqsik. Għalhekk aħna nemmnu li jien ħriġt minn Alla. Weġibhom Ġesu: Temmnu issa? Ara, qatt tiġi sija u ġa waslet meta tixterdu kull wieħed lejn daru u li tħalluni waħdi. Iżda waħdi jien minix għax il-Missier huwa miegħi. Dawn il-ħwejjeġ qedtilkom ħalli bija jkollkom isliem. Fid-dinja tbagħtu jkollkom, iżda għamlu l-qalb, jien irbaħt id-dinja. Il-kelma tal-mulej tifħili. Kemm hi kelma ta' kuraġġ li jgħidilna Ġesu. Fid-dinja tbagħtu jkollkom, iżda għamlu l-qalb, jiena irbaħt id-dinja. U din hija l-ħajja nisranija li maqudin ma' Kristu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li jixħed fuqna, nistgħu nirbħu wkoll kull tip ta' ħażen ta' madwarna u kull ħażen li hemm ukoll f'qalbna. Allura kif nistgħu nirbħu il-ħażen? Billi narfu minn aħna. Il-bieraħ iċċelebrajna il-festa ta' tluħ ta' Ġesu fis-sema, illi hija festa sabiħa ta' tama kbira, għaliex fil-mulej fis-sema nafu minn aħna, jew nafu iktar u iktar fejn sejrin. U għalhekk illum nixtieq nagħmlu ftit riflessjoni fuq tliet aspetti tal-ħajja tagħna. Minn ġejna, fejn qegħdin u fejn sejrin. Jekk nagħtu risposta għal dawn it-tliet domandi, tliet riflessjonijiet, naħseb insibu verament dik il-qawwa li nirbħu kull ħażen. Minn ġejna, għalfejn neżistu. Hawnhekk għandna tarbija ta' ftit xhur. Minn ġiet din it-tarbija? Mhux mill-imħabba t'Alla, permezz tal-imħabba tagħkom. U aħna qegħdin hawnhekk għax Alla ħalaqna għalih u ħalaqna fuq ġbija tiegħu. Issa jekk kieku aħna nirriflettu f'din id-dinjità kbira li għandna, li aħna opra ta' Alla, missa jħallina waħedna. Għax Alla iħobb kollox, imma jħobbu ħafna lil dak li ħalaq. U li jenna ħalaqna ġbija tiegħu. Mela aħna ġejna mill-imħabba u nżid biex inħobbu. U allura ngħidu ftit issa fejn aħna fil-ħajja tagħna bħala insar ovvjament. Għaliex il-ħajja l-isranija tagħti sens għal ħajja soċjali umana tagħna. Fejn aħna? Kif in il-ħajja tagħna l-isranija? Ġesu għalilna li dak kollu li tagħmlu ma' wieħed miż-żgħar tkunu qegħdin tagħmluh miegħi. U din hija t-triq
li twassalna l-ġenna. Min jivvjaġġa, speċjalment barra minn Malta, għandu l-GPS, jew dik il-boxla li tgħidlu fejn junt u fejn insejjer. Fil-ħajja tagħna għandna wkoll dan il-GPS tal-Mulej li huwa l-Vanġelu li għalinna nagħtikom kmandament ġdid. Ħobbu lil xulxin kif jien ħabbejtkom. U l-bieraħ San Pawl għalinna expression sabiħ ħafna, għalinna b'umiltà u b'ħlewwa kbira aħblu lil xulxin u ħobbu lil xulxin. Għaliex meta aħna nagħmlu l-ġid lill-oħrajn, inkunu qegħdin nirċievu aħna stess il-grazzja ta' Alla. U din it-triq li twassalna l-ġenna fejn sejrin. Id-destinazzjoni tagħna, jew kif ngħidu bil-Malti, id-destin tagħna hija l-ġenna. Mhijiex xi disgrazzja kif ħafna drabi nistgħu naħsbu għax jiġrilna xi ħaġa, id-destin. Mhux hekk. Id-destin tagħna huwa li nkunu ma' Alla, nkunu bħalu u nkunu fih għall-eternità. Allura kull problema, kull mument tal-ħajja tagħna umana fuq din l-art, jekk tkun il-prospettiva, jekk tkun indirizzata lejn il-ħajja ta' dejjem, lejn il-ġenna, għax għal-hemmhekk aħna moħloqin, fejn Ġesu jgħidilna ejjew imbirkin minn missieri, ħudu s-saltna talla li hija preparata għalikom. Jgħidilna Ġesu fl-aħħar tad-dinja, fl-aħħar fil-ġudizzju finali. Allura, jekk aħna nżommu ħarsna fuq il-ġenna, kull problema jgħidilna San Pawl, x'inhuma dawn it-tbatijiet fejn il-qawwa kbira ta' Alla li qed tistennina fil-ġenna? Għalhekk Ġesu qalilna kif jien irbaħt id-dinja, anki intom tistgħu tirbħu kull tip ta' ħadem. Ejjew impoġġu l-fiduċja tagħna fil-Mulej ħalli quddiem istaleb biex naħarbu, naċċettawhom, inħobbuhom u nġorruhom. Irresqu it-talb tagħna lejn il-Mulej, ċerti li Alla jisma' it-talb tagħna. U għalhekk nitolbu għall-Papa, għall-isqiegħed tagħna speċjalment dawn il-ġranet li jdur-Ruma bħala viżita kull 5 snin għad-Limina, il-Presbiteri ġifieri s-saċerdoti, djakoni, biex jgħixu b'fedeltà id-don tal-Ispirtu li rċevew bit-tqiegħed tal-idejn. Nitolbu għad-dinja li tfittex il-paċi biex taraf li Kristu bħala l-uniku garanzija ta' paċi vera. Nitolbu għall-adolescenti li qegħdin iħejjiruhom biex jirċievu s-sagrament tal-konfermazzjoni biex l-Ispirtu Santu jagħtihom il-qawwa fl-impenn nisral tagħhom. Nitolbu għalina l-koll hawnhekk preżenti u dawk li huma maqudin magħna bil-mezzi soċjali biex niksbu l-fiduċja fil-kelma ta' Kristu u nirbħu lilna nfusna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li jammar fina. Nitolbu għal-morda, speċjalment dawk li huma waħedhom, għal dawk li qetgħu qalbhom, għal min qed ibati l-inġustizzja minħabba l-fidi jew minħabba l-onestà tiegħu biex fil-Mulej isibu l-faraġ u l-kuraġġ li jħarsu l-qudiem. Nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Preghiamo perché lo Spirito Santo possa illuminarci nelle nostre scelte per dare testimonianza della nostra fiducia e della nostra fede in Cristo risorto, che ci ha promesso il suo Santo Spirito. Preghiamo. Nitolbu. Ir-resqu wkoll it-talb personali tagħna. Mister Adis, bl-interċessjoni ta' Ommok Marija, inti ħbejt il-verità tiegħek lill-orriev u l-intelligenti u għarrafta l-iċkejknin.
Atina d-don tal-Ispirtu Santu biex b'qalb xkejkna nemmnu fil-fer u nilqgħu brida tajba il-kelma ta' Ibnek Ġesu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-tjubitek tajtna dan il-ħobż li nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jisralina il-ħobż tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-tjubitek tajtna dal-imbit li nofrulek, frott ta' dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisralina il-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Dan l-offerti li qegħdin nagħmlulek għatina mulej li ngħixu ħajja sewwa u nżommu tajjeb quddiem għajnejna il-misteru ta' Ibnek il-waħdini biex inkun jisħoqilna il-wedet tiegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżukkar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u daġġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr. U nfaħruk u nberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira tal-Marija ta' Madonna ta' Fatima li dejjem verġni li nislet il-biben waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset fil-glorja ta' ġbubita tat lid-dinja id-dawl ta' dejjem Kristo Ġesu. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, imuk id-dominazzjonijiet, il-kol ferħana ifaħruk fis-smawiet. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Smawiet u l-art umlija bil-glorja tiegħek. Wasalna fil-għoli ta' smawiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Wasalna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs ratt il-ħaj qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħaj tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' l dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru il-mattijek mulej xandi bil-fer. Nistennek sama tiġi bi-glorja. Għalek aħna u namlu dam tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni u rodurek ħaj għax oġbok tilana għawn u dimek biex naħduk u mitċakontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisa wieħed
li inna nieħdu sem il-ġisew id-dam ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wetta fil-ħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-poplu li jint għażilt għalik. Ftakar Margaret Buttigieg li jogħġbok is-sejħila għal għandek minn dinja. Ftakar fħutna dawk li raqdu bit-tama tal-awmien, daħħal qudiemek il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi mqazzom Alla Marija, San Giuseppe, mal-Apostli San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom jinfaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Fiduċja u btama li tolbu kif għallimna Ġesu. Missierna li inti f'isma wieħed, jitqaddes ismek, tiġi saltnata, ikun li trid inti kif is-sema jidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fid-diġġib il-daħrizna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi ta' knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla itnaħ mulej Ġesu Kristu, jitqabbini ma tkunx ta' kundanna. Iżda fit-tiba tiegħek tkun għalija ħarsien u fejqan tar-ruħ u l-ġisem. Danu Ġesu, danu l-ħarruf talla li jneħħi d-nubet ta' dinja. Ħejn aħna l-mistiedna għall-ikla tal-ħarruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja,
birek mulej, kunim birek mulej al dejjem, u imbirek l-isem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Grazzi, Signor Alla, gloria al Misser libenu l-Spiritu Santu. Nitolbu. Mulej Alla tana, dan is-sagrament, aħna inxandru il-mewt u l-awmen ta' ibnek. Għatina li nissibħu miegħu fid-dbatijiet biex naqsmu miegħu wkoll fil-għena u fil-glorja u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Qabel ma nirċievu l-barka tal-aħħar, ngħidu talba lil Madonna ta' Pinu biex nafdaw din is-ġimgħa f'idejja u biex aħna narfu dejjem it-triq li twassalna għalant ibna Ġesu fil-ġenna. Speċjalment dik il-roadmap tal-paċi, tal-imħabba u tal-għaqda. Nitolbu flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, il-mirkejn di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tabalina mit-timmi, issa u fis-sija tal-mewt tal-amen. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Misser, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba li kulħadd. Fil-ħlewa ta' Mejju l-om tagħna Marija,